Preview. Preview. Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binky's Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd. Inselmilkom ħbieb il-lejl it-tajjeb, inselm is-segwaċ kollha tal-Kamra Sportiva fejn hawnhekk għan iddiskutu it-telliqa li kellna tal-Formula 1 il-bieraħ ġewwa l-Awstrija telliqa fejn George Russell kien ir-rebbieħ u ċertament kien mejjun mill-fatt li Max Verstappen u Lando Norris kellhom ħabta u t-tnejn li huma spiċċaw b'puncture. Fi fatt Lando Norris laqqas spiċċa telli u waqt li Max Verstappen spiċċa fil-5 post. Kif nistgħu naraw kif qed qabel George Russell rebaħ telliqa, Oscar Piastri tal-McLaren spiċċa fit-tieni post, Carlos Sainz tal-Ferrari fit-tielet, waqt li Lewis Hamilton għal-Mercedes spiċċa fir-raba' post. Di l-ewwel it-tieni rebħa fil-karriera tal-Formula 1 għal George Russell. Għal George Russell waqt li kienet l-ewwel rebħa tal-istaġun għalih u anke għal Mercedes, l-ewwel rebħa tal-Mercedes mill-2022 wara li s-sena li għaddiet ma rnexxilhomx jiksbu rebħa waħda. Fis-sena 2020 kien rebaħ George Russell ġewwa l-Brażil. Fatt Lewis Hamilton għal Mercedes ilu ma jirbaħ telliqa mill-2021. Ifhem, ikollna ngħidu kien fortunat George Russell ma derux li kellhom il-pace jirpu Mercedes iżda mbagħad kif rajna kellna ħabta bej Max Verstappen u Lando Norris, it-talking point il-kbira tat-telliqa dik il-ħabta fil-verità, u George Russell kien hemm biex jiġbor tista' tgħid il-frak, pick up the pieces kif jgħidu bl-Ingliż. U irnexxielu jirbaħha kienet biex innagħtu naqra kif ġara mal-ħabta bejnietom, mela, nibdew immorru pass lura. Mela, Verstappen telaq minn pole position waqt li Lando Norris telaq it-tieni, it-tnej telqu tajjeb, kontrollaw, ħarbu relattivament, speċjalment Verstappen kellu kontroll qawwi fuq telliqa, għamlu l-ewwel pit stop, kollox mar sew, gap isu kien dejjem madwar 7 sekondi bejn iż-żewġ sewwieqa, iżda mbagħad fit-tieni stop Verstappen kellu slow pit stop. Waħda mir-roti damet ħafna ma nqalat, kienet naqra diffiċli, iżda eventwalment inqalat, anke rota l-oħra fuq wara issa ma damet naqra u f'salt wieħed fejn gap damet ma daħlet sew. Imma insomma f'salt wieħed fejn il-gap kien 7 sekondi, f'daqqa waħda niżel għal 3, nofs il-gap. Sewa ħafna. Mbagħad f'salt wieħed Lando Norris kellu pace qawwi, u f'salt wieħed ġie viċin ħafna tista' tgħid mal-gearbox ta' Verstappen. U beda jipprova jaqbżu, darba minnhom anke qabżu imma mar off track u reġa' ċerta l-pożizzjoni. Mbagħad tista' tgħid inevitably ħabtu bejniethom. Lando Norris prova move madwar barra, madwar l-outside ta' Verstappen. Verstappen kien qed idur bil-mod fuq xelluk u dik kienet l-istorja ħabtu puncture. U t-tnejn li huma spiċċaw puncture.
It-tnejn li huma waslu sar pit lane, actually Lando Norris ukoll kellu ħsara bil-front wing, it-tnejn li huma waslu sar pit lane, Verstappen biddel tires u kompla fatt spiċċa fil-5 post u bil-Malti ħareġ minna ejja ngħidu ħareġ minna pjuttost rebbieħ ta' dak il-collision. Imma insomma, ma tantx tista' tgħid li kien rebbieħ laqqas, imma igwadanja 10 punti fuq Lando Norris. Waqt li Lando Norris tant kellu ħsara mal-art tal-karozza illi u ħabba l-puncture ukoll illi spiċċar tira mit-telliqa. Lando Norris biex ukoll ngħidu kollox kien bela 5 sekondi penalità tal-li qabeż it-track limits iktar minn 3 darbit. U fil-fatt naħseb dika kienet dinamika interessanti. Fil-fatt il-kurzita kieku vera qabżu. L-Verstappen probabbli kienet tkun sfida għal Norris biex jaħrab biżżejjed biex jeleb dik il-penalità. Lando Norris kienet jagħmel moves naħseb overtakes ambizzjużi ħafna, però bl-istess mod ikollna ngħidu Verstappen kien qed bil-Malti iqazziża ftit bid-difiża tiegħu, kien qed jagħmel moves aggressivi ħafna u eventwalment tista' tgħid kienet inevitabbli li ħabtu. Eventwalment spiċċat ħabta. Verstappen laqgħet 10 sekondi penalità. Fil-verità ma tantx affettwatu, ngħiduha kif inhi, għax spiċċat 5 xorta waħda. Imma naħseb jiena huwa veru li fl-aħħar mill-aħħar kellu t-tort Verstappen, imma naħseb Norris b'seta kien iktar paċenzjuż ukoll, għalkemm it-tort naħseb korrettament waqa' fuq Verstappen. Lando Norris seta kien iktar paċenzjuż kif kienet isuq u ħaġa oħra. Seta kienet jipprova jaqbżu, skużawni, u naħseb li bil-Malti ma naħsibx li bla bdaħtija laqqas għalija Norris. Naħseb it-tnejn li huma ġabuha bidejhom fl-aħħar mill-aħħar. Imma either way, it-tnejn ħabtu, it-tnejn beraw il-ħsara, u t-tnejn imma waqt li wieħed ħa ftit punti, l-ieħor spiċċa laqas l-estat telliqa. Imma fl-aħħar mill-aħħar Verstappen jista' jgħid li għalkemm ma rebaħx it-telliqa spiċċa żied il-vantaġġ tiegħu fil-kampjonat. Tajjeb ngħidu kien hemm l-isprint nhar is-sibt fejn hu rebaħ fuq Lando Norris spiċċa t-tieni u issa Max Verstappen għandu gap ta' 81 punt fuq Lando Norris fit-tieni post fil-kampjonat. Tajjeb ngħidu Charles Leclerc laqas spiċċa ġewwa l-punti wara li kellu ħabta fil-bidu ħsara fil-front wing. Allura ma gwadanja l-ebda punti taqta' liħa ġiex punti ġo l-sprint. Anzi, skużawni, fl-sprint għalkemm Verstappen rebaħ u Oscar Piastri attualment spiċċa t-tieni waqt li Lando Norris spiċċa t-tielet. Charles Leclerc spiċċa fis-7 post fl-sprint. Issa l-għadna tal-kampjonat Max Verstappen jisab fl-ewwel post b'237 punt, Lando Norris 156 waqt li Charles Leclerc fit-tielet 150. Fl-aħħar mill-aħħar Verstappen jista' jgħid għalkemm iva ma rebaħx it-tellieqa, sieħbu marar b'dik il-ħabta. L-avversarju, skużawni, mhux sieħbu, marar b'dik il-ħabta għax spiċċa barra mit-tellieqa fejn kellu ċans jirbaħa u l-ieħor imma ovvjament ma rebaħx spiċċa barra, però Verstappen għamel minn kollox ma jċeddi b'xejn, right li wrong li taqbel jew ma taqbelx miegħu, mu ħajamel xejn ma jrid b'xejn iċedi tellieqa, allura ifhem
ma tantx tista' tgħid kienet sorpriża li ħabtu. Imma insomma biex nagħlqu induru naqra fuq l-andament fejn jidħol il-Constructors Championship, Red Bull għadhom jinsabu l-ewwel post 355 punt, Ferrari fit-tieni post 291, McLaren 268 fit-tielet post waqt li Mercedes 196 fir-raba post. Mbagħad hemm Aston Martin, RB Honda li kienu l-Alfa Tauri biex niftehmu s-sena oħra il-ħass, l-Alpine, il-Williams u Kick Sauber jinsabu fil-iħir klassifika. Nirringrazzjakom tal-li oġobkom is-seguni ta' dan il-video, insellmilkom u ovvjament il-lejl it-tajjeb. Grazzi ħafna. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet qalbut ta' kulħadd.